Beda l-proċess tal-implementazzjoni tal-liġi ġdida tal-Awtorità tas-Saħħa u Sigurtà fuq il-post tax-xogħol bl-OHSA tħejji skeda ta' offiżi li waslu l ħruġ ta' multi amministrattivi sabiex ikun simplifikat l-infurzar u jkun żgurat li s-sistema ta' multi tkun effettiva. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Kap Eżekuttiv tal-OHSA Josiane Cutajar elenkat bosta tibdiliet fosthom anke fl-iskeda ta' offiżi li waslu għar-reati kriminali u fil-ħatra ta' membri ta' tribunal u l-membri tal-bord tal-governanza tal-OHSA. Qalet li l-OHSA se żżid ukoll ir-riżorsi umani tagħha li minn 30 ħaddiem se jitilgħu għal 80 is-sena d-dieħla. Għanna issa il-proċess ta' sejħiet pubbliċi biex ningaġġaw nies ġodda, uffiċjali ġodda kemm professjonisti, kemm esperti, kif ukoll anke in-nies tekniċi, in-nies li jridu jmorru jagħmlu l-ispezzjonijiet. Il-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma fis-settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard qal li din il-liġi opportunità biex jintbagħat messaġġ b'saħħtu li s-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema mhix negozjabbli. Qal li bitħejjija liġi l-ġdida l-OHSA bdiet proċess ta' ristrutturar intern li beda jħalli riżultati pożittivi, tant li fl-ewwel 6 xhur tas-sena nħarġu 260 multa minn 68 fl-2023 u ttieħdu 618 il-forma differenti ta' azzjoni ta' nfurzar fuq il-lantijiet tax-xogħol minn 135 matul is-sena li għaddiet. Dawn il-260 multa kienu jfissru 165,000 euro. Il-Ministru Attard irrefera wkoll għal żieda fl-ispezzjonijiet fejn minn 2585 fl-2023 fl-ewwel nofs ta' din is-sena diġà twettqu 4,000 spezzjoni. Għalli għalkemm l-OHSA tkompli tifrex l-eruq tagħha fuq sma vari bħall-istabbilimenti tal-ikel, manifattura u servizzi ta' kura tas-saħħa, qed twieġeb ukoll b'impenn għas-settur tal-kostruzzjoni fejn qal li l-aħħar ċifri jindikaw li aktar minn nofs l-ispezzjonijiet saru fuq dan il-lant. Qal li bil-liġi l-ġdida issa din il-multa amministrattiva se tkun sa massimu ta' 20,000 euro. F'nuqqasijiet ta' natura kriminali, l-azzjoni tittieħed fil-qorti bil-multa tista' titla' l-50,000 euro bil-possibilità ta' sentejn ħabs u tħassir tal-liċenzji kollha. Li jkun hemm multi u pieni li jirriflettu ir-realtajiet tal-lum u li fuq kollox waslu biex ikun hemm deterrent li joħloq din il-kultura ta' responsabilizzazzjoni. Il-Ministru Attard wiegħed l-impenn tal-Gvern lejn it-twettiq ta' aktar riformi li fisser bħala kuraġġużi għalli minn Jannar il-Ministeru tiegħu għadda 9 abbozzi ta' liġijiet ġodda fil-Parlament u mal-25 abbozz ta' liġi mill-bidu tal-leġislatura.